Smajna ħafna dwar l-akkomodazzjoni soċjali. Iħtieġa li jimbidlu l-kriterji ta' kif wieħed ikun eligibbli, is-sostenibilità tal-pensjonijiet, il-faqar f'pajjiżna. Dawn huma l-mistoqsijiet li llum nistaqsi fil-puntata ta' Extra. Wara s-sigla. Daw l-aħħar ġimgħatejn jew ġimgħa tista' tgħid mill-bidu tas-sena smajna ħafna dwar dawn it-temi soċjali li ddominaw tista' tgħid id-dinja politika. Iktar u iktar għaliex meta ikollok sitwazzjoni fejn ikollok ekonomija li hija maġla, hija pożittiva, in-nies jibdew ovvjament jitkellmu dwar dawk l-affarijiet li huma forsi mhux fiċ-ċentru tad-diskussjoni. Illum għana fl-studio il-ministru responsabli għal dawn l-oqsma ħanidu għek, jien ħani foka fuq żewġ oqsma l-lum, ningrazzjak tal-isibt il-ħin, Michael Falzon, kont maħna senajlu, u senajlu morna fuq, dorna fuq il-pensjonijiet, ma jien xtaqt il-lum, nibda nitkellem dwar tema li intom pala gvern ġejtu ikkritikati li ma tajtux kas. U din is-sena kien hemm l-inizjattiva, imħabra mill-Prim-Ministru, li se jkun hemm nefqa ta' kważi 50 miljun f'dak li għandu x'aqsam ma' dak li huwa magħruf bħala social housing. Meta inti tiġi affaċċjat bil-kritika li l-gvern ma tax każ il-ħtieġ għall-bżonn ta' social housing. Michael Falzon kif jirrispondi? Kif x'jgħid? X'inhi l-risposta tiegħu? Ngħid forsi npoġġuha ftit f'perspettiva. Pajjiżna l-aki li għandna għandna qisu madwar 80% li huma homeowners. Għandek madwar 15% oħra li huma fil-kera imma bil-liġi l-antika u għandek minbej 3-5% illi qegħdin fil-kera imma bir-regoli l-ġodda. Regoli l-ġodda, nissimplifika, m'hemmx daqshekk protezzjoni għal dak li huwa l-inkwilin. Bir-regoli l-ġodda tagħmel il-kuntratt u dak li fih il-kuntratt trid tonorah. Jiġifieri jekk hemm problema, mhux ngħid jekk hemm problema, hekk għandna diffikultajiet f'dak is-settur ta' bejn 3-5%. Li wieħed jgħid li ma m'hemmx saver naħseb li mhijiex il-każ. Wieħed minn barra l-proġett li għadek kemm semmejt inti li ħajtieħdu 50 miljun euro minn dak li huwa n-National Social Development Fund u għalissa nitkellem biss fuq is-soċjali, l-akkomodazzjoni soċjali. Minn barra dawk hemm ukoll proġett ieħor fejn jiġu żviluppati 16 sit illi fihom huwa mistenni bejn wieħed u ieħor illi jimbnew 680 appartament ieħor. Jiġri f'kollox qed nimmiraw illi fi żmien ftit snin jew mhux ngħid ftit ġimgħat mhux jagħtaw biex nitħaq bin-nies u laqas mi ħanajt ftit xhur tajjeb. Imma fi żmien illi ġej u mhux daqshekk il-bogħod ħaj iżdied l-istokk tal-awtorità bi 11%. Meta nħarsu lura, issa niġu għal punt partikolari sa mal-Prim-Ministru li naħseb li kien daqsxejn ukoll kontroversjali għax kienet ovvjament diskors differenti. Ma meta nħarsu lura, x'tallimna bħala pajjiż li m'għandniex nagħmlu meta nagħmlu daw it-tip ta' akkomodazzjoni. Meta jkun hemm is-social housing, waħda mill-ikbar kritiċi li ssir hija li da jsir qed tikkrea ghettos, ħanuża kelma bl-Ingliż, jiġifieri żoni kważi li huma distinti minn oħrajn. U di waħda mill-ikbar kritiċi, apparti l-fatt li jsir għandek konċentrazzjoni mbagħad għandek l-inħawi huma differenti. X'tallimna lili minn dil-osservazzjoni li naħseb hija daqsxejn superfiċjali? Ara naħseb li jekk hemm il-każ qed narawhom kan niddistingu ftit iż-żminijiet. Jiġifieri aħna f'dawn iż-żewġ proġetti li qed inħarsu lihom, m'aħniex qed inħarsu nikkrew raħal ġdid jew raħal ġo raħal. Fil-fatt fuq il-madwar 500 flat li ġejjin mill-fondi tal-pajjiż,
hemm identifikati madwar 22 sit differenti. F'postijiet differenti u hemm minnhom li huma anke li huma relattivament fil-raħal fil-qalba tar-raħal. Inkwantu il-proġett li huwa finanzjat mill-European mill-Council of Europe Bank u mill-European Investment Bank, hemmhekk qed inħarsu lej 16-il sit, jiġifieri il-pjan huwa u beda jitwettaq għaddejjem bl-iskavar fuq diversi siti hemm fejn beda wkoll xiftit tax-xogħol ieħor, qed naraw li ħajkollna 11-il-mit unit li jkunu mferxin fuq madwar 38-40 sit, jiġifieri m'hemmx dik il-konċentrazzjoni. Forsi ma nkunx xar fil-mistoqsija tiegħi, ma li qed ipprova ngħid huwa meta niġu biex niżviluppaw dal-postijiet. X'qed naraw li nagħmlu differenti minn kif konna niżviluppaw qabel. Qabel anke l-mod kif kienu kif jiġifieri jien niftakar. Ovvjament forsi turi ftit li tal li kien hemm. Jien niftakar ukoll. Siti li l-kunċett ta' lift qas kien jeżisti. Il-kunċett ta' open area, ta' green area ma kienx tiżisti. X'se jkun hemm differenti? Forsi semmi xi ħaġa fil-qosor dwar dal. L-hawnhekk kwantu huma lifts il-blokko kil ġodda huwa l-intenzjoni jikkejterja għal lift. Anke dak li huma spazji miftuħ, ovvjament jekk inti ħad tagħmel sit. U fih 12 appartament u għandna siti żgħar ukoll. Hemmhekk mhux se tagħmel open space, imma fejn inti se jkollok biex ngħidlek stand alones, iva hemm iħsib li jsir l-open space. Hemm ukoll l-intenzjoni huwek se jsir li anke nibħarsu daqsxejn iktar lejn ambjent, tajjeb, fis-sens li mhux forsi, ikollok il-proprjetà iktar environmental friendly, u huma tekniċi li daħlu llum. Il-problema li semmejt tal-lifts qegħdem għandna mhux se nsemmi postijiet imma għandna diversi postijiet tal-housing illi hemm problema għax m'għandhomx lifts, hemm programm għaddej anke kienu nġibu fondi ta' madwar 11 miljun. Imma ovvjament wieħed irid iż-żmien u ħajkollok ħajkun hemm sfortunatament blokok ta' appartamenti illi ma tistax tinstal naħlhom lifts. Mela ħa nirreferi ftit għal dak li qal il-Prim Ministru. Prim Ministru Joseph Muscat kien qed jitkellem fil-każin il-kull nhar ta' ħadd bqajna bit-tradizzjoni li għalina saħna fil-newsrooms noqogħdu attenti x'din jgħidu l-mexxejja jew il-kapijiet tal-partiti politiċi. Hemmhekk joġu tista' tgħid il-messaġġi il-key messages ta' policy jew kellha reazzjonijiet. U da qal li wieħed m'għandux jistenna li min ħa appartament jibqa' ċens perpetual dejjem. U ovvjament kien hemm daqsxejn ta' shock treatment hawnhekk, biex ovvjament il-kunċett u biex inkun issa fermijaw sena ilu, għax ovvjament fittix ukoll, qed nitkellmu fuq sena ilu fl-2018, diġà kien irrefera għal dal punt li m'għandux ikun hemm sistema fejn bniedem awtomatikament jiret l-istess post għax sempliċement kien hemm di tradizzjoni. Għalfej wasaltu biex din il-policy tiġi ħanidu hekk iddettata, implementata? Naħseb li hija realtà li ridu niffaċċjaw sal-lum, mhux qed ngħid segreti, l-attitudni ta' min jieħu akkomodazzjoni soċjali hija li ħadak il-post imma jekk l-għada rebaħ is-Super 5 u l-ġimgħa wara rebaħ is-Super 5 u l-ġimgħa wara rebaħ is-Super 5 qed nesaġġera, jibqa' xorta ġo dak il-post. Mentri mbagħad għandek oħrajn illi m'għandhomx il-finanzji anzi qegħdin fiktar bżonn u m'għandhomx aċċess għal dik li akkomodazzjoni soċjali. It's a culture change u mhix se tkun faċli li qed ngħidu li fil-futur żgur iridu nħarsu lejn li inti għandek il-bżonn allura hemm akkomodazzjoni soċjali imma if you move on in life jekk inti mxejt, jekk inti għandek negozju, jekk inti mort il-qudiem, m'għandekx tokkupa akkomodazzjoni soċjali. Di tirrikjedi element ta' screening, ta' means testing. Issa dan huwa ovvjament passoltu xi ħaġa kontroversjali l-means testing li inti darba kien hemm id-diskussjoni jekk pereżempju fl-università ilu ħafna dal-argument, ma qed titkellmu jekk persuna li ieħu stipendju għandu jiġi means tested. Ovvjament ġi skartata minħabba l-kontroversja fiha nifisha. Ħalli hemm mbagħad kulħadd joqgħod jipritka fuq id-differenzi li hemm bejn nies. Imma realtà kbira hija di kif se tapplika, kif se tiġi applikata. Ara waħda biex ngħidlek miżuri li żgur qegħdin naħdmu fuqha, ħdimna ħafna fuqha, li wnet li wieħed jaffsigura tajjeb li min għandu iktar bżonn jkun preferut. Ġvinti ħajkollok ċertu każi illi verament mhux qed ngħid li hemm każi mhumiex ġustifikati, imma ħajkollok bil-forsi element ta' selezzjoni.
marbuta ma' di u din hija xi li ħdimna ħafna, hija li nipprovdu mhux biss l-akkomodazzjoni soċjali u ma nitqux bejn anfusna dejjem ħajbqa' għalhekk faxxa illi l-istat u minnu fil-gvern irid jipprovdi akkomodazzjoni soċjali. Meta nħarsu lejn nagħmlu l-akkomodazzjoni aktar affordabbli, xiġifieri. Jekk illum qiegħda ftit il-bogħod mir-riċ ta' settur tal-poplu, jridu naraw kif ħanġibu illi persuna ssir sitta dara iktar viċin affordabbli. Per eżempju, nsemmi waħda mill-ewwel miżuri li għamilna sejvir kienet dik illi l-persuna li hija first time buyer ma tħallas bolli sa ċertu ammont, effettivament tifranka 5,000 bolli. Għamilna wkoll f'dal-budget nalaq fuqha. Għamilna wkoll dal-budget anke targeted. Per eżempju, għal dawk li realtajiet ġodda kienu koppja, separaw u divorzjaw minn bżonn ta' akkomodazzjoni waħda mmur tal-tnejn. Hemmhekk qed naraw li il-gvern jidħol equity sharing miegħek. Hemm oħrajn ta' ġifieri li huma irridu nikkombinaw. Qiegħed nitkellem fuq realtajiet, u l-aħħar mistoqsija qabel ma ndaħħal klip rigward il-pensjonijiet. Imma ejja nkellmek fuq dis-sitwazzjoni, kieku illum inti ovvjament għandek subajk fuq il-polz. Kemm hemm nies realistikament li qed jistennew jew għandhom bżonn li nsolvulhom l-akkomodazzjoni li daw ikollhom saqaf fuq rashom. Kemm hemm bżonn? Kemm hemm numri? Numru ta' nies realistikament. Għalhekk qed inħarsu lejn numru ta' applikazzjonijiet li hemm u ta' min jgħid ikollok applikazzjonijiet li jkun ilhom għal ċertu żmien, forsi wħud minnhom ikunu naqsu. Qed nitkellmu dejjem fattwalment li għandek il fuq minn 3,000 applikazzjoni. 3,000 applikazzjoni huma dak li għandha l-awtorità. L-awtorità ta' dejjem. 3,000 applikazzjoni huma wkoll mhux qed nitkellmu fuq nies jista' jkunu familja pereżempju. Qed nitkellmu applikazzjoni, ġifieri jekk tgħid li kieku tissodisfaj kulħadd għadha. Tajjeb minn ma tara mhix fil-ħajja jew le minn meta tagħmel l-applikazzjoni tit 3,000 jew fuq minn 3,000 post. L-awtorità għamlet u qiegħda għaddejja b'eżerċizzju ta' profiling ukoll, jiġri qed jara pereżempju x'inhuma n-needs tal-lum. Ġifieri forsi llum, mhux forsi żgur illum. Ħafna nies mhux se jkollhom bżonn 3-bedroom flat, tajjeb jiġifieri m'għandek persuni huma single parents, għandek realtajiet oħra kifet. Ta' nies illi separaw jew divorzjaw, allura żdied bżonn ta' unit oħra, qed naraw ukoll li wieħed irid jara ftit x'i rridu nilħqu. Tajjeb, irridu nilħqu żgur jekk irridu nitkellmu bis-serjetà. Issa jaf minn qed jismani mhux kulħadd ħajugos bija. Illi inti tkollok intendim titmexxi akkomodazzjoni affordabbli biex dak l 80% li bdejt bih jikber u mbagħad l-obbligu soċjali ta' kull gvern jibqem biex jipprovdi akkomodazzjoni soċjali għal dawk li verament jekk ma jgħinhomx mhux se jastu. Qabel ma l-amministrazzjoni qed nitlob pereġija tlestili l-ewwel mistoqsija ta' Josef Buġejja li staqsilu fuq il-pensjonijiet, ma qabel ma niġi għal Josef Buġejja. Nixtieq nistaqsik. Persuna minn flok ma nitfa x'inhuma l-kriterji li persuna jkun eligibbli għal akkomodazzjoni soċjali. X'inhuma l-kriterji li persuna ma jkunx eligibbli għal akkomodazzjoni soċjali. Għandi nifhem persuna bħali żgur mhux eligibbli għal akkomodazzjoni soċjali. Għandi paga fissa, għandi saqaf fuq rasi, m'għandix deb taħt il-maduma, imma forsi jsibu li daqsxejn fuq ħar. Imma min huma n-nies li ċertament mhumiex eligibbli għall-akkomodazzjoni soċjali. L-ewwel net żgur persuna ma rridx ikollha akkomodazzjoni oħra fuq isimha. Jiġifieri dik hija it's the obvious. Għandek ukoll ċertu threshold tajjeb li jekk inti taqbżu ma tistax tapplika, ma tibqax eligibbli. Jiġifieri inti effettivament hija ftit jew wisq means related tajjeb, jekk inti għandek proprjetà ovvjament le, inti għandek ċertu income ovvjament le. U ta' min jgħid ukoll li d-darba l-aħħar budget introduċejna xi ħaġa ġdida, mhux għall-housing, għall-qasam soċjali kollu. Illi qed inħarsu meta jiġu għall-housing benefit, mhux biss lejn id-dħul tiegħek, imma lejn kemm x'inhu l-percentaġġ mid-dħul tiegħek illi qed tonfqu fuq kera. Il-home benefit hekk jaħdem. Jiġifieri qabel kellna skema ta' sussidju tal-kera 83 euros, mbagħad irdupjajnieh tellajnieh 166 euro fix-xahar. Il-home benefit jieħu konsiderazzjoni mhux biss l-income imma wkoll your expenditure on the rent, kemm inti qed tonfoq fil-kera. U skont dak l-ammont, il-gvern ovvjament kontra kriterji stabiliti,
mhux tikli xi penthouse Tower Road tippretendi l-gvern. Minn dawk it-3,000 applikazzjoni li għandkom bħalissa. Ħajkun hemm min li mod lampanti ma jaqattab tlibda kriterju li jkollu akkomodazzjoni soċjali? Li nagħti risposta preċiża hija diffiċli Xavier, kif qed ngħid. Hemm screening bis-serjetà? Qed isir eżerċizzju iktar minn screening qed ngħidu any profile jew. Tajjeb, anke lina stess għall-pajjiż ta' ġifieri mhux għall-gvern. Nagħmlu profiling ta' x'inhuma l-applikazzjonijiet, pereżempju, jien naf, ħan esaġġera. 80% huma jew divorzjati jew separati jew single parent. Mela il-bżonn tiegħek ta' 3 bedroom u inqas. Anke pereżempju nħarsu lejn min għandu ċertu età. Il-bżonn tiegħu huwa differenti minn semmejna lifts fil-bidu, ovvjament inti trid tara li jkollok mix. Il-profiling ma nżardax ngħid inkun ir-responsabbli jekk ngħidlek 600 mhumiex. Nistaqsik mistoqsija li jkolli nistaqsik. Fil-passat u mhux passat reċenti, qed nitkellem jista' jkun passat reċenti, jista' jkun passat remoto, passat remoto kif bħala nitalmu fit-Taljan. Il-pressure fuq il-politiku li jaqdi n-nies hija kbira. Michael Falzon fil-pożizzjoni tiegħu. U da me ebda akkuża u allegazzjoni, mhux qed nipprova ninsinwa xejn. Kif jaċċerta li l-affarijiet isiru bis-soħu mhux bil-preferenzi meta jiġu jintażlu n-nies? Qosor ħafna, naf li hemm mistoqsija daqsxejn l-ewwel imma importanti li ssir. Il-politiċi kollha jkollna l-pressure minnuk li tistaħba wara hija ġifieri inti u pajjiż żgħir ħajkollok iktar għax kulħadd jaf il-xulxin. L-awtorità djar għandha policy kif jiġu allokati, ħajamlu revisiting ta' dik il-policy ukoll li naraw li jkun hemm sistema ta' waiting u żgur li nista' tgħidli ħadd assigura, naħseb nista' nagħti assigurazzjoni illi fejn jidħol l-allokazzjoni jekk alla jrid ta' daw il-ħdax il-mit post. Ikun hemm, iva, ikun hemm li inti nexxielek tilħaq mill-iktar soċjalment huwa mbatut. Ta' min jgħid ukoll li aħna anke pereżempju fil-qosor ħafna. Bħala awtorità, pereżempju kellna inċident x'imkien jew whatever jew ġew evakwati nies fil-maltemp tal-ġimgħa. L-awtorità dawk tipprovdihom b'akkomodazzjoni biex ngħidlek ta' emerġenza. Imma qed isir ħafna xogħol li qed huwa dirett fuq ukoll il-ħabib kollega Rodrik Galdes, l-Onorevoli Rodrik Galdes, biex preċiżament irridu nibdlu sistema, iktar minn nibdlu sistema nibdlu u għawħa tkun l-ikbar sfida, il-culture change. Dej kif inħarsu li akkomodazzjoni soċjali. Ħanna ddu għal-break pubblicitarju, niġu għal-kwistjoni tal-pensjonijiet wara l-break, għax importanti li niċċaraw dal-punt. Jien ovvjament naħseb li hija mistoqsija li dejjem tibqa' iddur f'moħħna fis-sens li din hija sistema li hija trasparenti, sistema li hija fair, li tippremja minn vera għandu bżonn. Dawn naħseb huma risposti li għandhom bżonn jisimgħu nies. Qed nitkellmu dwar da wara l-break. Ibqgħu magħna wara l-break. Il-diskussjoni wara l-break fuq il-pensjonijiet dal-waqt inkunu magħkom. Grazzi tal-li bqajtu magħna, nfakkrakom li taraw extra fuq TVM, repetizzjoni fuq tvm.com.mt u kif ukoll multiday.com.mt, kummenti fuq Facebook u kif ukoll Twitter. Konna qed nitkellmu Ministru dwar ovvjament is-social housing qabel ma nagħdi fuq il-kwistjoni tal-pensjonijiet. Definizzjoni tal-faqar. Jiena għandi problema kbira. Jekk inħares lejn l-aħħar 30 sena, dejjem nisma' kien hawn il-faqar fil-pajjiż. U mbagħad tara l-interpretazzjoni ta' x'inhu faqar. Jien mhux qed nipprova naħrab mir-realtà li hawn nies li huma sinċerament u verament fil-abbiss qegħdin problemi kbar. Ma kieku kellek tiddefinixxi s-sitwazzjoni tal-faqar f'pajjiżna, kif tiddeskrivih b'mod oġġettiv? Ara, l-ewwel saqsejtni fuq skema għatlek isma' skont l-inkam. Il-kalkoli fuq fejn jidħol faqar anke s-sistema li nużawha Malta. Bażikament hemm 3 measures tal-faqar. Hemm dawk li huma friskju ta' faqar u jew eskużjoni soċjali. Mhumiex fil-faqar m'għandhomx il-problema tal-faqar, imma qegħdin friskju jekk ħajbqgħu sejjin fit-triq li huma biex ngħidlek ma jkunx hemm input benefiċċji, input pensjoni ta' ħjar, sejqgħu fil-faqar. Hemmhekk ta' nixtieq nirrimarka li bejn 2013 u l-aħħar statistika li kellna ta' 2017 dak in-numru f'pajjiżna qasnieh bi 17,000. Ġifieri kien rekord ħaj meta daħlet l-amministrazzjoni Laburista, imma illum naqqasnieh b'17,000. Dak huwa r-riskju. U mbagħad hemm żewġ kejlijiet ta' faqar.
Hemm il-kejl li jissejjaħ material deprivation u l-kejl li jissejjaħ severe material deprivation. Ħa nibda bl-ħfef wieħed. Fil-qosor għax jitnaqbad pensjoni. Is-severe material deprivation m'hemmx tara. Huma nies li iva. Qegħdin lura meta tqabbilhom oħrajn. Qegħdin fil-faqar biex ngħidu hekk. Il-material deprivation jekk inti ma tistgħux tisfurtax tlieta minn daw id-disa, tajjeb, inti wkoll ikkalkulat li mhux severament, imma qiegħed materjalment nieqes minn ċertu affarijiet. Ta' min jgħid li ċertu affarijiet inkludu fost oħrajn illi tmur vaganza darba fis-sena, illi tiekol laħam uħud darbiba u darba le. Ġifieri mhumiex daqshekk baxx jien ma rridux naħarbu mir-realtà, jien ma naħarbux mir-realtà. Illi ħajkollok nies f'kull ekonomija saver din. Kull ekonomija u kull pajjiż tad-dinja. Jiena tikkrea aktar problemi taħjina biex tirrispondi, ma meta jikkritikaw l-elettor tiegħi, meta jikkritikaw il-Gvern Laburista u jgħidulu intom moħħkom biex tikkrejaw il-ġid u insejtu minn qiegħed fl-aħħar tarġa. Minn qiegħed wara nett. Michael Falzon kif jirrispondi? Dawnet nirrispondi li mhux il-każ. Jiġifieri jekk nitkellmu fuq severe material deprivation ma nies fanidhom fil-faqar, meta tella din l-amministrazzjoni kien 39,000, 39,000. Illum qed nitkellmu fuq 14,000. Jiġifieri ara d-distak. Tajjeb, mbagħad għandek ukoll wieħed irid ħares lejn biex ngħidlek anke l-movement soċjali. Il-golden rule, hemm biex nistaħbew warajha. Jekk inti m'għandekx flus, jekk inti l-ekonomija tiegħek ma tiġġenerax flus, min tista' tqassam flus? Ħanaraw l-ewwel mistoqsija li saqsejt il-Jusuf Buġeja. Dwar ovvjament il-kontribuzzjoni li nagħmlu għal dak li ngħidu bħala l-bolla u spjegazzjoni ovvjament mill-perspettiva tat-trade unionista l-ewwel klip ta' Jusuf Buġeja. Is-servizzi soċjali dejjem irid jagħti kontribut kulħadd. Issa l-iżball li jista' jsir huwa jekk mhux kulħadd jikkontribwixxi. Huwa font soċjali li jista' jgħin il-kulħadd jekk tgħid li ma bħala figuri ma nafx kemm jikkontribwixxu, il-Prim Ministru kien semma li dawn qed jikkontribwixxu ħaddiema barranin mal-100 miljun li hu żgur huwa ċert li qabel il-2013 kanna fl-excessive deficit procedure tal-Unjoni Ewropea. U waħda mill-kwistjonijiet kienet il-pensjonijiet. Mindu kien hawn dan it-tkabbir ekonomiku mid 2013 law u l-influss ta' ħaddiema barranin li palissa jammonta u bejn wieħed u ieħor mal 55,000 irreġistrati, din ma waqgħetx hemm qed jikkontribwixxu iva sa fejn fin huma ntutelati wkoll għal servizzi tas-saħħa huma jiġifieri ma jħallsux għalija bħala miżuri tas-saħħa. Jekk humiex intitolati għal servizzi soċjali oħra ma jkollix idea. Li naf żgur li fejn ikun hemm ftehim kollettiv ikun hemm ħaddiema barranin, aħna naraw l-benefiċċji kollha li hemm fil-ftehim kollettiv, sikli, finġeri, dak kollha jkunu intitolati għalihom u ma jkunx hemm distinzjoni u diskriminazzjoni bejniethom. Hemmhekk smajna il-Josef Buġeja fejn jiena jintfajtlu bażikament mistoqsija dak li ngħidulu bl-Ingliż loaded fis-sens dwar l-importanza tal-ħaddiema barranin, issa meta nitkellmu fuq ħaddiema barranin qed nitkellmu fuq kull lawn u fuq kull kulur, reliġjon, twal, osra, ħoxtin, dojoq li qed jaħdmu bħal meta jaħdmu l-Maltin. U jiena Ministru xtaqt forsi aħna bħalissa għaddejjin minn sitwazzjoni fejn hemm ovvjament diskussjoni. Anka kritika fil-konfront tal-Partit Laburista l-iktar il-Potenzjalista fejn qed ikun hemm kritika għal fatt li Malta ħanuża l-kliem li qed jintuża qed timtilha mill-barranin, ntilfu l-identità u li għandna naraw li aħna ovvjament nagħtu spazju għal Maltin. Ir-risposta tal-Gvern, tal-Prim Ministru kien, daw mhux biss qegħdin hemm għax għandna bżonnhom u ma ngħajrhom ma nistgħux ndawru rota, ma daw ukoll kieku ma kinux hemm qed nitkellmu dwar kriżi fil-pensjonijiet. Għalfejn qed jirrispondi hekk il-Prim Ministru? Ma ħanibdew forsi minn ftit qabel. Mhux din l-amministrazzjoni mhux il-barranin biss ġabet u daħlet
fid-dinja tax-xogħol, imma anke ma ninsewx miżuri oħra illi użajna, pereżempju tapering of benefits, din huwa l-benefit. Illi użajna biex pereżempju żdied sew il-percentaġġ tan-nisa illi fid-dinja tax-xogħol li jkabbru l-ekonomija u jikkontribwixxu. Kenna miżuri oħrajn, pereżempju jekk inti tibqa' taħdem wara il-pensionable age tiegħek, allura inti qed tiddiferja il-pagament tal-pensjoni tiegħek, inti wkoll ħajkollok pensjoni aħjar meta eventualment tirtira. Dwar l-issu tal-ħaddiema barranin m'hemmx wieħed idur ħafna magħha, it-kabbir ekonomiku li għaddejjem bih, jien ngħid grazzi lil Mulej, huwa kabbir ekonomiku li pajjiż naħseb qatt mara, ġifieri qed nitkellmu fuq growth rates ta' 6% fis-sena. Allura hemm ċertu bżonn li jkollna ħaddiema barranin. Mhumiex huma biss imma li żdied fil-workforce Maltija. U din ta' min wieħed jinnota. Marriċ indawar id-diskors kollu fuq il-ħaddiema barranin, imma daw qed jikkontribwixxu bħala bolol. Mal-100 miljun fis-sena, mhux ċifra żgħira. Ġifieri dik il-kontribuzzjoni hija enormi. Meta tikkonsidra 17% skont l-aħħar ċifri li deru, 17% tal-kontribuzzjoni kollha tal-bolol f'pajjiżna huma ġejjin minn nies li mhumiex Maltin, ngħidu mhumiex Maltin. Ir-realtà hija li kieku ngħidhom huwa hija vera li kieku qed inħarsu lej argument diskussjoni kif se nżidu l-kontribuzzjoni tagħna. Hekk inti għandek tant X qed qasmu, mhix imkien nerġa' ngħid irid jiġi il-ħaddiema barranin. Il-kontribuzzjoni tagħhom iva qed jgħinu illi jkun hemm iktar fondi disponibbli biex wieħed jagħti ċertu benefiċċji. Ġifieri dak huwa fatt illi kif qatt tajjeb inti hemm ċertu element ta' kontribuzzjoni. Huwa fatt li wkoll minnu nnifsu qed juri kemm verament għandek ekonomija vibrant li qed taħdem. Imma iva għad-domanda tiegħek sejri skettament wieħed jirrispondi iva qed jikkontribwixxu. L-importanti, u naħseb awridu noqogħdu ftit attenti, illi wkoll meta nitkellmu fuq sostenibilità, ma tix tara weħda, tit tara wkoll adekwatezza. Mela, xi ngħid sentenza waħda. Jiena nista' ngħidlek all right, mela ma nżidhomx il-pensjonijiet. Kif għamlu gvernijiet nazzjonalisti? Għal 25 sena sħaħ ma żidux il-pensjonijiet ċentezmu wieħed. Laqqas 1 eurocent, tajjeb? U mbagħad minn naħa l-oħra għandek l-issju l-oħra. Imma jien bil-pensjoni li għandi l-lum ma nistax ngħix. Diffiċli li wieħed jara l-adekwatezza u anke s-sostenibilità in isolation, titolbothom bil-forsi li. Mela ħa niġi dal-punt, ħandaħħal neġa' Josef Buġejja, fejjina issa kellintu provajt naħsru ftit fuq il-kontribuzzjoni. Ġifieri kemm qed ikkontribwixxu għall-pensjoni. Nisimgħu Josef Buġejja nippruvaw nifhmu x'qed jipprova jgħid jew x'qal. Nemmen li għandha tiżdied. Nemmen bħala ġewwa Gazzjoni u dellhom lu proposti li għandhom jiżdiedu l-benefiċċji u l-pensjoni, kemm kontributorja u kemm mhux kontributorja. Saru passi kbar il-fatt li inti għandek il-persuni b'diżabilità li qed jingħataw pensjoni li jġib daqs il-minimum wage huwa pass fid-direzzjoni tajba. Il-fatt li żdiedet ukoll il-pensjoni minima hija tajba. Naħseb wasal iż-żmien li ssir diskussjoni wkoll biex il-massimu tal-pensjoni jiżdied ukoll. Ħafna huma tal-impressjoni li huma ħajjieħdu żewġ terzi tal-paga tagħhom li dik tkun il-pensjoni li fil-fatt ma tkunx hekk. Ikollna diversi mistoqsijiet minn diversi persuni li meta jiġu għar-realtà u jsiru jafu li mhux jieħdu tiegħu terz tal-pensjoni tagħhom. Din ovvjament taffetwhom, taffetwa il-mod kif qed jgħixu u jċemplu biex iċċekkjaw eżatt kemm hemm. Issa jekk tgħidli hix biżejjed, jien naħseb hemm fejn timpruvja. Bħala trade unionista jien dejjem ngħid li hemm fejn jimpruvjaw l-affarijiet biex ittejjeb il-kwalità tal-ħajja, però nemmen li l-paga il-pensjoni baxxa u l-minima nemmen li għandha fejn tiżviluppa iżjed u bil-mod mod sostenibbli għax huwa faċli ħafna kulħadd jgħid li l-pensjoni għandhom jiżdiedu. Imma meta mbagħad tistaqsil ġati u x'les jikkontribwixxi iżjed biex il-pensjonijiet jiżdiedu, hemmhekk il-mistoqsija tkun naqra differenti mbagħad ir-risposta.
Jiena li forsi xtaqt ninfasizzajja li dawk il-50 miljun nmur l ora għall-housing soċjali li ġejjin, ġejjin mill-kontribuzzjoni, mill-kontribuzzjoni tal-investor investor scheme, ġifieri minn ċittadinanza, il-famuża kontroversja tal-ċittadinanza. Dik importanti li ngħidu, dawk kienu hemm, dawk kienu dawk ġejjin minn dak il-fond. Ejja nimmaġinaw għall-mument. Dawn huma affarijiet li mhux kwistjoni ta' immaġinaw, jista' jkunu realtà. L-ekonomija mhix sejra tajba. Li m'hemmx investor program u l-pensjonijiet irdu jħorġu servizz għas-saħħa, l-edukazzjoni, is-servizzi l-oħra kollha irdu jiddependu fuq dik il-kontribuzzjoni ta' min jaħdem f'pajjiżna. Dik is-sitwazzjoni konna problema għax dak li ddaħħal fil-karus mhux biżejjed meta tkisser il-karus. Mela, mhux aħjar nibdew niddiskutu minkejja l-fatt li hemm element politiku daqsxejn antipatiku li ngħidu l-kontribuzzjoni tagħna hija ċkejkna wis, hija fost l-iċken mill-pajjiżi kollha Ewropej li n-nies jikkontribwixxu għall-benefiċċji soċjali. Ma taqbilx jew taħseb li xi darba rridu ndiskutuh dal-punt? Jiena personalment ngħid li bdejna niddiskutuh. U forsi misna diskutejni qabel bħala pajjiż, mhux qed nitkellem fuq amministrazzjoni. And again, ġifieri Joseph aċċenna l-adekwatezza tal-minimum wage mhuwiex biżejjed tal-minimum pension. Nfakkar li l-ewwel żieda li ngħatat il-minimum dawk li kellhom il-pensjoni minima, żdiedu bejn 8 u 9 euros fil-ġimgħa. Issa il-bniedem dejjem irid iktar u dik hija xi ħaġa li naturali. Imma x'fija ħażin li jien ngħid ma fija xejn ħażin. X'fija ħażin li inti tibbotta l-ekonomija tiegħek biex tikber. Jien ngħid x'fija ħażin li jkollok programm tajjeb li ġie approvat minn Kummissjoni Ewropea l-programm. Il-programm Malti għalhekk hemm qala batti bekkju dak huwa wieħed mill-uniċi jekk mhux l-uniku wieħed li ġie. Fadal 3 minuti, ma jiena mhux qed nikkwestjoni dal-punt, mhux qed nagħmel mistoqsijiet fuq dal-punt partikolari. Jien l-mistoqsija tiegħi hija bbażata fuq il-fatt. Kieku ikun hemm maltemp. Sħab is-swed biss fuq pajjiżna. Mhux ikun tard twist imbagħad li qed niddiskutu dwar il-kontribuzzjoni tagħna bħalissa? Ara, wieħed wieħed jawgura jkun hemm ikun fil-gvern li ma jkunx hemm dak l-isħab is-swed, imma jiġi affarijiet li ġraw ġifieri kollha żmien li d-dinja ma tkunx mixja quddiem jew dak kollu. Ma ħniex bidejna fuq idejna, sejvi pereżempju żewġ tnejn mill-affarijiet li qed nagħmlu bħala ministeru. Għet erġajna waqqafna il-Pension Strategy Group. Tajjeb, kien xi ħaġa li għamel rapport fl-2010, niftakar sewa, l-amministrazzjoni preċedenti ma għamlet xejn u telqitu hemm. U meta ovvjament nbidel il-gvern, denilna u erġajna ħtarnieh. Dak huwa aspett minnhom, jiġifieri aspett purament finanzjarju. Qed inħarsu wkoll u il-punt li għamel Joseph tat-2/3 huwa veru issue kbira, qed inħarsu wkoll li anke n-nies nedukawhom. Ġifieri lum għandna kampanji, għandna grupp illi l-antijaw li jgħin l-nis jipreparaw għal-pensjoni tagħhom. L-aħħar mistoqsija għax zittament tarilna l-ħin, infatti estendejna l-ħin, qed l-eksendu mutant u estendejnih. Michael Falzon huwa politiku, Michael Falzon huwa wkoll f'kostitwenza partikolari li daw it-tip ta' problemi, pensjonijiet, minimum wage, nies għal-artiġijiet ta' akkomodazzjoni soċjali jiltaq magħhom wiċċ imwiċċ. Inti palissa bħala deputat Laburista, x'inhu l-ikbar konser gar tan-nies minuta u nofsa? Naħseb illi ovvjament il-kwalità tal-ħajja kulħadd jixtieq jara titjieb. Ir-realtà hija wkoll li għandna ekonomija miexja b'saħħitha u r-realtà tibqa' dejjem f'kull ekonomija u f'kull pajjiż illi inti ħajkollok faxxa illi diffiċli tilħaqha. Jien ngħid isma' nixtieq nilħaq il-kulħadd, mhux jien, il-gvern nixtieq il-kulħadd. Irridu nifokaw iktar, għamilna diversi inroads, pereżempju fil-qasam tal-anzjani, fil-qasam tad-diżabilità, inroads konsiderevoli. Tippreokkupak, l-iktar ħaġa tippreokkupak u li biex ngħidlek tweġġeh anke personalment hija illi dejjem tagħmel iżjed fil-qasam soċjali. Jiġri dejjem iżjed u dejjem naħdmu. U dan ifisser li l-istat għandu bżonn ikompli intervjeni? L-istat, meta nitkellmu fuq stat, illum qabel biex ftit 20 ta' snin ilu, konna naraw li l-istat, il-gvern, ħana nuża l-kelma l-gvern, bħala aġent prinċipali fl-ekonomija.
jikkrea kważi l-ekonomija u m'hemmx xtara li dik il-sistema illum inbidlet. Ġifieri llum il-gvern forsi x'kien kull gvern ta' ġifieri x'kien l-element tiegħu ta' aġent fl-ekonomija imma huwa regolatur u promotur. U hawnhekk li jintervjeni l-istat alla ħares qatt bħala moviment, bħala gvern, bħala laburisti jekk idu ngħidulek, nitilfu r-ruħ soċjali tagħna. Dik hija xi ħaġa li nibqgħu naħdmu għaliha u ngħinu kemm nistgħu nies. Ringrazzjak tal-li sibt il-ħin. Ibqgħu magħna inkomplu diskussjoni wara jkollna mistieden ieħor ovvjament fuq l-istess suġġett imma mill-għala l-oħra tal-partit tal-partitokrazija Maltija ibqgħu magħna wara l-break.